Il-Gvern għaddej b'ħidma fuq il-binja ġdida li għandu maħsuba biex tkun iddedikata għad-Dipartiment tal-Outpatient fl-Isptar Mater Dei. Waqt sessjoni oħra ta' Gvern li jisma' il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern spjega kif il-pjanti għal din il-binja li ser issir fejn qabel kien hemm il-helipad huma avvanzati. Tant li diġà bdew id-diskussjonijiet mal-awtorità tal-ippjanar. Għandna proġett illi miexu sew, qegħdin l-istess fi stadju fejn fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu qegħdin immorru għand il-MEPA biex nibdew diġà għamilna Traffic Impact Assessment u l-affarijiet l-oħrajn biex nkunu nistgħu mmorru qudiem il-MEPA biex nibnu blokka ġdida għall-outpatients ġewwa Mater Dei. Taħta ħajkonna 5 solari ta' car park għax anke hemmhekk ħafna nies jitolbuni għal parking ġewwa Mater Dei wkoll ħansolvuha din il-problema u flimkien inkunu qegħdin nimmassimizzaw anke din il-problema ta' biex ikonna iżjed clinics biex inkunu nistgħu naqtaw darba l dejjem il-problema tal-outpatients. Il-Ministru Fern qal li din il-binja hija essenzjali biex il-pazjenti jirċievu servizz aħjar minn dipartiment fejn qatt hemm lok ta' titjib. Biex din ukoll tingħaqad ma' iktar miżuri li ħallu effett pożittiv fosthom il-call center fil-qasam tal-kura primarja li nfetaħ dan l-aħħar. Kien spjegat li l-medja li biha jdum ma jinqeda pazjent minn dan iċ-ċentru hi ta' 3 minuti, anke jekk jidħlu mal-1500 telefonata kuljum. B'hekk huwa maħsub li s-servizz ikun estiż. F'laqgħa fejn it-tema kienet l-ewwel 4 snin ta' gvern immexxi minn Joseph Muscat, kien irrimarkat kif m'għadniex nisimgħu b'mediċini out of stock, naqset il-lista ta' stennija l-operazzjonijiet filwaqt li m'għadx nisimgħu pazjenti fil-kuruturi. Ma naqsitx lanqas referenza għall-investiment li se jibdew l-isptarijiet ta' Għawdex u San Luqa u li se jara skola medika ta' Barts tiftaħ biswit l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex.